Niftakarni minn tfuliti kont inħossni destinat biex nistudja nipprepara sa ma nieħu dottorat. Dejjem jilmaħ lilu nnifsu uffiċjal ta' xi partit, il-bagalja dejjem fidu dak il-ġek ta' sew pulit. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejna żventurat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejn. Żventurat. Li kelli nażel professjoni, nażel dik ta' awditur, bila mmexxi l-intrapriżi għal profitti professur. Li kellu jażel professjoni, illum jażel ta' dentist, is-snin jaqla jimla u jibdel ta' snin polo speċjalist. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejna żventurat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejn. Żventurat. Kelli nażel professjoni, nażel dik ta' avukat, ġewwa l-qorti kemm nirrexta forsi neħles l-akkużat. Kellu jażel professjoni, jażel dik ta' ġurnalist, kull aħbar kif jikabbara biex jaġġibhom speċjalist. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejna żventurat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejn. Żventurat. Kelli nażel professjoni, illum nażel ta' perit, bila l-toro fil-kampanja biex l-ambjent jisbih xi ftit. Li kellu jażel professjoni, illum jażel ta' tabib, xejn jikkula lilu nnifsu meta jħottu ftit malit. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejna żventurat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejn. Żventurat. Wildet fija l-vokazzjoni li nakwista dottorat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejna żventurat, iżda bħalma tistgħu tobsru mal-ħaq ġejn. Żventurat.